xi qabel ħalli Merba, dan huwa shooter Matthew Bartolomana u ħanitkellmu dwar is-sess u l-menopawza. Tlaqna li kieku is-sess għandu instruction manual. Li mu l-iktar chapter importanti. Komunikazzjoni. Bej il-koppja li jispjegaw il-xulxin eżatt x'iridu x'ma jridux. Mela, x'inhi dik il-ħaġa sempliċi li l-koppja tista' tagħmel biex ikollha sess aħjar? Li jieħdu l-xulxin naqraw lilhom infushom naqra biċ-ċajt. Mux kollox bis-serjetà li kapaċi jidħqu ma' xulxin. X'inhi l-ħrafa illi tixtieq tkisser dwar is-sess u x'hija? Li l-anzjani ma jkollhomx jaqsmu. Fatti 64% tal-anzjani għaddejjin. U dara l-istatistika llum għaddejjin iktar miż-żgħażagħ tagħna. Għax iż-żgħażagħ kulħadd għaddej waħdu mal-laptop u l-anzjani għaddej ma' xulxin. Waħda ma' laptop. Kważi anzjana. Insomma. Mela, nitkellmu daqsxejn issa dwar il-menopawza tajjeb. Il-menopawza kif taffettwa moħħ eżempju ta' mara meta tkun għaddejja minnu? Taffettwa l-fatt li tħossa li qiegħda tikber u m'għadix fertili allura hemmhekk hemm isa telfa ta' parti minn imini. Però jaffettwa wkoll anke l-ormoni, allura ġisimha ma jibqax ixxarrab daqshekk malajr u anke l-aptit tas-sess fil-maġġoranza tagħhom jonqos. U hemm rimedji għax importanti. Iva, iktar ma tgħix ħajja b'saħħtek iktar aħjar għax iktar tibqa' ġismek għaddej tajjeb jibqa' iktar żagħżugħ u anke li għall-lavorja inti mhux qed tixxarab b'mod naturali tista' ssib modi kif tgħinilek innifsek biex anke xorta tkun attiva mal-sieħba tiegħek. Niżel. X'inhi informazzjoni ħażina dwar il-menopawza? Li l-mara spiċċat la darba bdiet il-menopawza. Li l-aptit sesswali tagħha spiċċa u tittaċċetta ħajja mingħajr sess għax issa bdiet il-menopawza. Hemm vantaġġi imma li tagħmel is-sess waqt il-menopawza? Ħafna. Il-parti ta' ġewwa tal-vaġina tagħha ħażżomma iktar żagħżugħa u anke tħossha tajba fuq nifisha, jiġifieri ħaterġa' ċaqlaq ċertu emozzjonijiet li għandha lej is-sieħeb tagħha u anke l-konfidenza fiha nfisha. X'tista' tagħmel persuna li jkollha nuqqas ta' ħeġġa waqt il-menopawza? Qed nitkellmu fuq is-sess ovvjament. Tfittex għajnuna professjonali biex tara anke l-ormoni tagħha u ġisimha x'għandha bżonn tagħmel biex. Fejn xi testijiet. Iva tkellem gynecologist eżempju fejn jistgħu jgħinuha issib is-soluzzjonijiet. San ġenerali nqalgħu ftit ukoll mill-menopawza, mill-esperjenza tiegħek inti tara diversi koppji tajjeb x'inkwieta illum il-ġurnata il-koppji waqt is-sess, x'inhu l-inkwiet li kieku kellek tixbett? Li jkunu ġudikati, jiġġudikaw jew anfushom anke min ilu f'relazzjoni, anke min ilu f'relazzjoni. Tant din qablu nfusna waqt is-sess ma' koppji oħra, ma' pornografija, ma' films li kulħadd qed jiġġudika jew nifsu fuq il-performance li qed jagħmel. Kif għandu? Għajt tnejf da? Għabadni. Mur kelmora, Kif għandu wieħed jieħu gost fis-sess għandu kemm għandu età? Li jiffoka fuq il-ġisem kif qed jirreaġixxi, kemm tiegħu u tal-partner tiegħu. Minflok kif qed nidhru, niffokaw iktar fuq dak li qed inħossu b'ġisimna u dak li qed nużaw ġisimna biex nagħtu pjaċir lill-persuna l-oħra. Li tgħix il-mument. Mela, u biex nalaqilek, tajjeb, kemm huma relatati li tgħix ħajja sabiħa mas-sess, ġifieri huma importanti biex jagħmlulek ħajtek tajba? Ħafna, meta inti għandek ħajja stressanti ħajjonqostok l-aptit tas-sess, is-sess ħajjin fil-konfidenza ta' kif tħares lejn il-ġurnata. Allura min għandu ħajja sabiħa hemm ċans ħajkollu ħajja sesswali aħjar. U l-ħajja sesswali ħatgħinek tħossok iktar milquh u maħbub u fl-istess jien anke tħossok aħjar fuq hekk innifsek. Kważi li tagħmillu min. Taf biex nalaqlek jiena. Sex is nice, do it twice. Di tiegħek importanti li tilbisha spiss. Thank you. Ħatiftakar fina. Wear a condom to be wise. Proset, proset. Grazie ħafna. Narawkom.